Ko-produzzjoni storika fit Teatru Manuel, koreografija minn żewġ kumpaniji nazzjonali ta' Sfin, Sfin Malta u Baleġġeri, il-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin ta' Gżira Brittanika ta' Jersey. Hija produzzjoni li fi kliem id-direttur ta' Sfin Malta Paolo Mangiola tirrappreżenta aspetti kruċjali fl-identità taż-żewġ gżejjer. Jgħid li l-vjaġġ komuni huwa personifikat fil-produzzjoni Geographers of Solitude permezz ta' perspettiva ta' speċi ta' asfur, it-tern, li jgħix fl-Arktiku u li huwa magħruf għall-itwal vjaġġi migratorji fid-dinja. Għad-direttur Paolo Mangiola li mexxa l-kumpanija Sfin Malta mill-2017, il-produzzjoni tirrappreżenta wkoll mument emottiv minħabba li ser tkun l-aħħar produzzjoni ma' Sfin Malta bit-tmexxija f'Lulju tgħaddi għand il-koreografu Ingliż Matthew William Robinson. What geographers do, they help us navigate the world. So we try to collect data of the places that we are visiting. The work is incredibly layered. It's a multidisciplinary work. Id-direttur artistiku ta' Baleġġeri, Caroline Rose Ramsey, qalet li l-koproduzzjoni tirrappreżenta opportunità imprezzabbli biex jitfassal dialogu bejn iż-żewġ gżejjer u jinbnew pontijiet li jaqdu stejjer, kulturi u xenarji permezz tal-kunċett fil-koreografija ikkreata minn Paolo Mangiola fuq l-istedina tal-Baleġġeri. Conceptual piece, beautiful, beautiful movement from Paolo, but with so many layers of meaning behind. Il-produzzjoni se ssir fit-Teatru Manuel għal tmiem din il-ġimgħa.